Antonello għalli naddi kemtejn dwar il-polza ta' Champions League. Il-polza li ġietna ma tantxija waħda faċli, memorji korroħ kontra Real Madrid. Nistennew naraw. Onestament kif ħasni ma niflaħx l-istess mod kif iħossni meta immur shopping mal-mara. Immur shopping u noħroġ b'xej fidejja u kollox għalija u naħseb nistennew xi ħaġa imma ma naqtawx qalbna kif qal ħabib tiegħi maybe we can beat Real Madrid on to legs and it will be a different story. Liverpool qatt m'għandhom jaqtaw qalbhom u naraw x'ħaj jiġri, però li huwa ċert il-Liverpool jinvestu fil-pożizzjonijiet dajfa għandhom li kif nafu huma il-midfield u wkoll erdun saħħu kompetizzjoni għal Trent Alexander-Arnold. Grazzi ħafna u l-segwaċi tal-Kamra Sportiva u l-supporters tal-Liverpool li dawm you never walk alone ta' qalbkom. Kif iktar kmin illum telgħu l-polos tal-UEFA Europa League, Juventus ġew imtella kontra t-tiem Franċiż ta' Nantes. Fuq il-karta taf tidher partita faċli, imma fil-futbol m'hemm xejn faċli. Dawn iż-żewġ timijiet iltaqgħu darbtejn kontra xulxin fl-aħħar edizzjoni tal-UEFA Champions League li l-Juventus rebħu fil-1996 fejn kien fis-semifinali fejn ġew Franza il-Franċiżi kienu rebħu bl-iskor ta' 3-2 u mbagħad il-Juventus kienu dawru r-riżultat bl-iskor ta' 2-0 ġewwa Stadio delle Alpi dak iż-żmien biex bekk għaddew għall-aggregate 4-3. Għaddew ħafna snin minn dak iż-żmien, Juventus forsi ma kellhomx bidu tal-istaġun kif mixtieq li saħansitra wassal għar-relegazzjoni għal din il-kompetizzjoni sekondarja Ewropea fil-waqt li iktar gravi hija s-sitwazzjoni ta' Nantes illi fil-kampjonat Franċiż jinsabu punt biss fuq iż-żona l-ħamra. Nistennew naraw għax safrar għad ħafna. Ta' min jgħid li l-Juventus ħajibdew l-ewwel partita ġol Allianz Stadium u mbagħad il-ġimgħa ta' wara iridu jaffrontawhom ġo Franza. Inter Porto naħseb ebda interist m'għandu għalfejn gerger mill-Polza għalkemm wieħed irid iżomm f'moħħu illi maħniex ħanilagħbu ma' tim ta' triq imma ser nilagħbu ma' tim b'esperjenza mill-Portugal illi huwa kapaċi biżżejjed biex jagħti logħba l kulħadd fl-fema tiegħi. Huwa konfront doable għall-Inter jekk impoġġu moħħna hemm u ma nagħmlux is-soltu pudini li nagħmlu fil-logħbiet l-importanti. Min jaf. Biss naħseb li hija polza li jiena nqis bħala doable għan-nerazzurri. Nistennew, nittamaw u nisperaw li l-Inter joħorġuna ta' nies fit-tieni round. Forza Inter dejjem. Milan Tottenham Hotspur. Ma min xtaqt, eżatt ħadna. Xtaqtom għal żewġ affarijiet. L-ewwel nett għax għandhom lil Conte bħala coach li nafu li huwa ex-Juventus u ex-Inter. U t-tieni ħaġa għal min jiftakar l-istaġun 2010-2011 tiftakru meta labna ma' Tottenham u tlajna minn ma kien ħaqna u wasal il-moment li kif jgħid il-Malti il-vendetta huwa platt li jittikel kiesaħ. Ciao, forza Milan. Il-lejl it-tajjeb ħbieb qiegħed hawnhekk biex nagħti r-reazzjoni tiegħi għall polza tal-Europa League Barcellona kontra Manchester United. Bħala parti tal-United konna nafu illi meta spiċċajna t-tieni fil-grupp tagħna kellna probabilità kbira illi niffaċċjaw timijiet bħal Juventus u Barcellona u Ajax u spiċċajna ġejna mal-Barcellona. Nemmen li għal-logħba ta' 50-50 fil-passat kellna momenti sbieħ kontra l-Barcellona u kellna momenti korroħ ukoll. Iż-żewġ timijiet bħalissa huma għaddejjin naqra minn perjodu ta' tranzizzjoni, nemmen li naħseb il-Barcellona aktar mill-United u nemmen li l-fatt li l-regola tal-away goals inbidlet il-fatt li t-tieni leg ħajkun f'Old Trafford jista' jkun li taħdem favur il-Manchester United. Però logħba li hija 50-50. Forsi wara r-riżultat tal-bieraħ forsi faċli tkun negattiv u tgħid li m'għandniex ċans, però nemmen li jekk noqogħdu attenti għandna ċans li navvanzaw f'din il-kompetizzjoni. Kif jgħidu biex terbaħ tazza bħal dik you have to beat
the best. Ġifieri din hija opportunità li nuru il-progress li qegħdin nagħmlu bħala tim. Grazzi u l-lejl it-tajjeb.